kulħadd qabad l-art qawwi u sħiħ. Meta ħlisna mill-għarqa, sirna nafu li l-gżira kien jisimha Malta. In-nies tagħha ġiebu ruħhom magħna biħlewwa li ma bħalha. Il-ġraja tan nawfraġġju ta' San Pawl f'Malta tant għal-qalb il-Maltin u speċjalment għal Pawlini Beltin li fakru l-festa tagħhom b'quddiesa solenni konċelebrata mill-Arċisqof Pawl Cremona fiha spikka l-paniġġieriku ta' Patri Martin Mamo b'taħlita ta' riflessjonijiet dwar il-ħajja tal-lum, kwotazzjonijiet mill-Bibbja u l-letteratura Maltija li iddeskrivew is-sinifikat ta' din il-festa. Minkejja ċ-ċokon tagħha fil-qagħda tagħha f'nofs reġjun f'tarf ta' kontinent, Malta irnexxiela ssib isimha miktub fl-akbar ktieb li qatt tinkiteb, fl-iskrittura mqazza. Dan mhux ġieħ xkejken, lanqas muġieħ jista' jintesa' malajr. Jgħid li f'pajjiżna sa minn żmien Neolitiku kien hawn diġà sens ta' qima u talb, xhieda t-tempji li tellgħu missirietna, iżda San Pawl ta' direzzjoni ġdida lil din id-devozzjoni. Fuq dawn is-sisien inbniet ċiviltà li mingħajrha Malta tkun sempliċement deżert, art mhux maħduma. L-art inħadmet billi l-ħarsa tagħna lejn is-sema espressa fit-twemmin reliġjuż. L-appell ċentrali ta' Patri Mamo kien biex nibżgħu għall-fidi li ġabilna San Pawl. Tkellem dwar it-teddid li għandna qudiemna dak ta' ħajja bla Alla, mibeda kontra dak li huwa reliġjuż, ħsibijiet żienja fil-medja, l-apatija reliġjuża u xi aspetti tal-festi li jmorru kontra l-element reliġjuż. L-aħħar appell ta' Patri Martin, tpoġġux il-fidi tagħkom fil-bnedmin iżda falla. Għal-quddiesa attendew il-President ta' Malta, George Abela, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi u l-Kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat fost dinjitarji oħrajn.